Alfred Camilleri ta' 42 sena mill-imsida inżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li lejlet il-Milied jipprova jdaħħal f'Malta 150 kilo kannabis. Camilleri ġie arrestat wara li f'ispezzjoni li saret mill-Pulizija f'van tal-kiri li kien għadu kif wasal bih bil-katamaran minn Sqallija instabet id-droga ppakkjata. Fl-awla tal-Maġistrat Natasha Gallia Xiberras, Camilleri li jaħdem għal rasu bħala sewwieq ta' taxi dera ġitat u f'ħafna mill-ħin imbikkem. Huwa wieġeb mhux ħati li kellu l-ħsieb li jbieħ u jitraffika droga b'importazzjoni u possess ta' droga illi ma kinitx għall-użu personali tiegħu li kien fil-possess ta' arma b'mod illegali li prova jaħsel aktar minn 36,000 euro u li kien fil-possess ta' oġġetti li akkwistom permezz ta' reat. Camilleri ġie arrestat wara li ġie interċettat mill-uffiċjali ta' dwana mal-wasla tiegħu f'Malta. L-ispettur tal-Pulizija Malcolm Bondin illi qed imexxi l-prosekuzzjoni qal li Camilleri prova jaħrab meta l-uffiċjali ta' dwana talbuh jiddikjara x'kellu fil-van mal-wasla tiegħu f'pajjiżna. Żied jgħid li meta l-uffiċjali ta' dwana sejħu lill-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit u tat-taqsima ta' kontra droga, Camilleri ġie arrestat u informat bid-drittijiet tiegħu. Id-difiża mmexxija mill-avukat Ġanella De Marco ma talbitx għal ħelsien mill-arrest, madankollu talbet biex issir eżaminazzjoni medika fuq l-akkużat għax ingħad li jbati minn bosta kundizzjonijiet mediċi. L-avukat De Marco qalet li l-imputat għandu storja medika ta' pressjoni għolja, diabete u li ftit ta' żmien ilu kellu wkoll attakk tal-qalb. L-ispettur Bondin wieġeb li l-akkużat kellu ġieħ f'sidru li għalih ingħata trattament meħtieġ u ġie rilaxxat mill-isptar, qal li ma hemm l-ebda skuża x'm'għandux jinżamm arrestat. Fid-deċiżjoni tagħha l-Qorti ġibdet l-attenzjoni tad-direttur tal-ħabs għad-dikjarazzjoni magħmula mid-difiża fir-rigward tas-saħħa preżenti tal-imputat u rrakkomandat li jiġi invistat mit-tabib tal-ħabs u jingħata kwalunkwe mediċina meħtieġa. Il-Qorti laqiet it-talba tal-prosekuzzjoni dwar l-ifriżar tal-assi tal-imputat u t-talba tad-difiża li Camilleri jitħalla jieħu 13,000 euro fis-sena għall-għajxin tiegħu.